Fid-dar ċentrali tellet it-tieni edizzjoni ta' Dal-Miliet Ejjew Sad-Dar, organizzata minn Mart il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Anne-Marie Grek. F'din l-attività ta' suċċess li għalija attendew mijiet ta' persuni, inkluż il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek, Anne-Marie Grek stiednen diversi mistiedna li qasbu esperjenzi differenti li missew il-qlub. F'atmosfera tal-miliet, din l-attività offrit siltiet mużikali u rakkonti tal-miliet għal-familja kollha. Kull personalità qasmet ma' Anne-Marie Grek l-esperjenza u x-xogħol tagħha f'dawn l-aħħar snin. Boħut nafuhom bħala persuni li ħadmu wara l-kwinti u oħrajn li wiċċhom żgur mhux ġdid għat-talent tagħhom fuq it-televiżjoni jew il-palk. Naqdu għal din l-attività l-mistiedna Ramirez Xiberras li rappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest kif ukoll l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. L-aħwa Fabian u Kida Mikoli flimkien ma' ommhom Carmen Utino, Indria Tart u Katie Gianluca Bezzina akkumpanjat minn Martu Vanessa. Attendew ukoll Herman Bonacci, il-Hooligan u Charles Saliba, John De Manuele u Luis Tedesco kif ukoll l-Ecclesia Sisters. Preżenti kien hemm fost oħrajn il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek kif ukoll diversi uffiċjali, deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista. L-attività kellha l-preżentazzjoni ta' Peppi Azzopardi.